Il-budget tas-sena d-dieħla huwa wieħed rekord għall-ammont kbir ta' fondi li ġew allokati għall-ewwel darba l-qasam tal-kultura u l-kreattività. B'total ta' 70 miljun euro, il-Ministru għall-Kultura u Bonnici qal li l-parti l-kbira minnhom ser tmur għar-restaw ta' diversi teżori madwar il-Gżejjer Maltin. Restawr li qed nagħmlu f'diversi postijiet ta' pajjiżna li wkoll joffri postijiet tax-xogħol tajbin ħafna għal żgħażagħ tekniċi li jistudjaw fis-settur. Iżda mhux biss, l-artisti ser ikunu qed jibbenefikaw b'mod dirett minn din l-allokazzjoni li hija 10% iżjed mill-allokazzjoni tas-sena preċedenti u iktar mid-doppju ta' dak allokat fis-sena 2013. Żidna l-fondi għall-artisti fejn għandna 2 miljun euro għall-ewwel darba fl-istorja biex jitqasmu wara proċess trasparenti lill-artisti li jkunu rridu jagħmlu proġetti. Ninvestu fit-teatri fil-komunitajiet biex it-teatri fil-komunitajiet li fl-aħħar snin tħallew jaqgħu lura jiġu mogħtija l-ħajja mill-ġdid. 8 miljuni minn dawn il-fondi huma allokati direttament tas-sena d-dieħla hekk kif il-Belt Valletta ser tkun il-Belt Kapitali Ewropea. Però Valletta 2018 mhijiex biss dwar se jiġri minn Jannar sa Diċembru tas-sena d-dieħla imma anke se jiġri wara il-legat li ħanħallu lil tawarajna. U allura fil-mod kif qed nagħmlu l-affarijiet qed nassiguraw li tawarajna jieħdu il-frott tal-legat b'saħħtu ħafna kulturali għal ġid ta' uliedna u uliedna. Il-Ministru Bonnici temm jgħid li l-kultura f'pajjiżna qed tikkontribwixxi għal 6% tal-ġid kollu li qed joħloq pajjiżna.